Il-Bank Ċentrali ta' Malta rreveda bil-kbir il-previżjoni tiegħu tal-qagħda finanzjarja tal-Gvern. Dan kif itibassar li d-deficit se jkun ta' 1.9% tal-ġid nazzjonali u mhux ta' 2.8% kif kienet ibassar qabel. F'dan ir-rigward l-ekonomija Maltija mistennija tibqa' reżiljenti u b'saħħitha, anke fis-sfond ta' konflitti madwar id-dinja, partikolarment fl-Lvant Nofsani. Għaldaqstant it-tkabbir ekonomiku matul il-perjodu ta' tbassir huwa mistenni li jkun xprunat mill-konsum privat li għandu jkompli jikber b'ritmu maġġel. Tant li l-ekonomija tagħna hija mbassra li se tikber bi 3.7% fis-snin li ġejjin, rata li hija ferm aktar minn dik fil-pajjiżi madwarna. Brabta mar-rata tal-qatt din mistennija tonqos għal 2.9% matul is-sentejn li ġejjin. Fl-istess ħin il-pagi se jkomplu jirrankaw, hekk kif l-effetti tal-ftehimiet kollettivi mas-settur pubbliku qed ikollhom impatt fil-bqija tal-ekonomija, kif ukoll minħabba d-domanda qawwija għal ħaddiema min-negozji. Sa din it-tant qed jiġi mbassar li għalkemm il-prezzijiet tal-enerġija madwar id-dinja splodew, il-prezzijiet tal-enerġija f'Malta għandhom jibqgħu stabbli. Dan anke bis-saħħa ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin li assorba x-xokkijiet ta' żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u l-gass għal benefiċċju tal-poplu Malti u għawċi kollu. Minkejja l-qagħda internazzjonali ferm imwera, l-esportazzjoni minn pajjiżna mistennija tkompli tikber, dan kif is-settur turistiku jibqa' ferm dinamiku, kif ukoll setturi tas-servizzi oħra ikomplu javvanzaw.